potom hrají tuto bajnejkom, když vidí, jste to tmůž šaháča, že tabu. Jste to tmůž šaháča, že jste to mhabba, tu trobí a tajba, u těch beržofích. U mazmeníje, tedy minka jde u ilfu min 30 sena, min fuq, min tu kvantavu neklachar, nebqa nozom, ġu qalbi, tifkrit zbiħ, nebqa nostu kol il-talim li tawni s-sorijiet, il-valuri li bnew ġu fija s-sorijiet, u zgur li min kull pozizjoni nkun nista, l-daw s-sorijiet dejjem nara, nsib okkazjoni kif nista nejnu. Il-bidu ta' ħajja tiegħek karatterizzat minn problemi soċjali. Esperjenzajt fil-bidu ta' sebgħinijiet, ir-riforma kbira soċjali li l-Gvern Laburista mmexxi minn Domin Kumintov kienu qed taqgħu f'pajjiżna. Kienu daw ir-riformi kbar bini ta' housing estates, introduzzjoni ta' servizzi soċjali, qasam ta' saħħa b'xejn, edukazzjoni b'xejn, illi fost oħrajn istituti sfujtaw. Jiekod wieħed milli gawdejt bil-kbir. Fejn jidħlu dawn ir-riformi soċjali li wettaq il-Gvern Laburista ta' dak iż-żmien. Hemmhekk realizzajt illi l-politika hija kontribut għall-bniedem. Ħadem diversi joqsma fosthom it-tessuti tar-tnari l-ġurnaliżmu xandiru fis-settur turistiku. Ikolli nitolbok tiddeskrivili minn huwa Joseph Kuxkiri. Xi twieġeb? Joseph huwa bniedem normali bħal ħadd ieħor, bini l-ħaddim, tulit familja tal-ħaddim. Ħadimt fuq l-antijiet ta' xogħol bħal kwalinkwi persona oħra, inkluż fit-tarsna, u appuntwalek li għażilt Bormla biex nagħmel l-intervista bit-tarsna warajna għax iġib li memorijiz bih ħafna hemm ħafna ħbib tiegħi li kont naħdem magħhom fuq l-antijiet ta' xogħol. Dan huwa Pawlu Farrugia, sindku ta' ħaltarxin, eks kollega ta' Joseph Kuxkiri meta dawn it-tnejn kienu jaħdmu t-tarsna. Joseph li nafu snin. Iltaqgħet miegħu l-ewwel darba l-Malta Shipbuilding. Kien għadu żgħir ħafna, kien naħseb wieħed mill-iżgħar li kellna fil-Malta Shipbuilding. Iżmien ngħidli żmien sabiħ fi żmien Karmenuzzu Bonniti. Jiftakar żminijiet li qattew flimkien. Persuna ferriħa ħafna Joseph. Ovvjament meta wieħed ikun żgħir kulħadd ikollu ċertu bluha. Allora Joseph kien kultant jinkwitani naqra. Kien tifel tajjeb. Segwu dawn ir-ritratti. Joseph Kuxkiri wara l-eks mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonniċi. Waqt waħda miżjarat tiegħu fit-tarzna. Proprio għażilt dan il-post inti fl-isfond tat-tarzna ġewwa Bormla, fil-pjazza ta' Bormla. Taħseb li l-Gvern daħaq, il-Gvern Nazzjonista daħaq bit-tarzna li? Bla dubju ta' xejn. Ma nafx x'inhi s-soluzzjoni tiegħek għat-tarzna. Naħseb is-soluzzjoni tat-tarzna llum hija li l-Gvern irid l-ewwel net jgħid ċaru tont x'inhi l-pożizzjoni tiegħu. Fejn daħaq bihom ħaddiema tat-tarzna? Illi qabel l-elezzjoni li għaddiet u għedhom illi ħadd ma ħajtlef l-Olimpik u ovvjament anzi bil-miktub u wara eżatt wara l-elezzjoni ra kif għamel u għala l-bibin tat-tarzna. Lil dawk il-ħaddieba tarzzinari li forsi ma jridux joħorġu jivvutaw għaliex iħossuhom ingannati minn kellha diżilluzi jista' jkun hawn każi. Ċertament illi inti ma taqbilx illi dawn m'għandhomx juru dwejjaq tagħhom billi fis-6 ta' Ġunju joħorġu jivvutaw. Għaliex ma taqbilx? Jina naħseb li ħaddiema tat-tarzna għandhom jirrikonoxxu li l-Partit Laburista kien dejjem il-partit vera tal-ħaddiema, kien il-partit li dejjem profdilhom ix-xogħol fit-tarzna, kien il-partit li qalilhom il-konsegwenzi li jistgħu jsofru bħala ħaddiema u kien il-partit nazzjonista li daħaq bil-ħaddiema tat-tarzna. U jien naħseb is-6 ta' Ġunju u dati oħra elettorali fil-futur għandhom ikunu sinjal kemm il-eks ħaddiema tat-tarzna u kemm il-ħaddiema ġenerali f'pajjiżna illi ma jistax ikun li jaċċettaw u huwa naċċettabbli li jkun hawn gvern li jitħaq bihom sfaċċatament qabel l-elezzjoni u eżattament ftit ġimgħat xhur wara l-elezzjoni jiġi xi mod ieħor. Bil-konsegwenza fuq l-impik tagħhom u fuq id-dħul għalihom u għall-familja tagħhom. Jiġifieri qed titkellem kif qed titkellem mhux xi kwestjoni li għaliex wieħed huwa favuri jew kontra l-Unjoni Ewropea. Hija kwestjoni li tibdew tieqaf mal-gvern tal-ġurnata. Hija gvern nazzjonali. Il-problema f'dan il-każ mhijiex l-Unjoni Ewropea. F'dan il-każ il-problema huwa l-Gvern Malti. Attiv il-Partit Laburista sa mill-età ta' 13-il sena. Dak iż-żmien flaqda żgħażagħ soċjalisti. Kien wieħed mill-pionieri biex inħoloq u jinbena Super One Radio. Ħadem ma' dan l-istazzjon bħala ġurnalist u kien ir-reporter personali fl-attivitajiet tal-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien, Dr. Karmenu Mifsud Bonniċi. Ġew Kuxkiri nafu waħda bħala ħabib tiegħi.
li li nafu billi kien ħabib ta' tfal tiegħi. Allora kien taqgħu mi jew preżentawu li huma u dejjem bħajna b'ċertu amiċizzja. Mbagħad naqra skodha fl-ewwel kuta San Ġiljan. Fl-1994 inħatar l-ewwel viċi sindku ta' San Ġiljan wara li kiseb l-akbar ammont ta' voti fost il-kandidati indipendenti. All-ewwel ħassibna ħajkun żgħir, però wara mill-ewwel maturità tiegħu u bħala viċi sindku kienu parti ħafna fid-diskussjoni. Kien dejjem les biex jisma, kieħob jisma, jitgħallem u hemm din nammiraw kemm għandu karattru sol. Infatti għadna pjaċir ħafna li dawk is-sentej immatura ħafna u kienu l-platform biex resqitu biex joħroġu mod tal-politika. Fit-tieni elezzjoni tal-Kunsilli Lokali dik tal-1996 reġa' ġie elett did-darba bl-akbar ammont ta' voti fost il-kandidati kollha indipendenti. Nitkellmu ma' Paul Muscat Terribile, ex-kollega ta' Joseph Kuxkiri fi żmien li ħadmu fil-qrib ta' xulxin, fiħdan l-ewwel Kunsill Lokali ta' San Ġiljan. Ġowi huwa bniedem irreġiħu ħafna illi għala xi ħaġa l-axin joħodha malaj-malaj, għandu reflexes ħafna. Nafu bħala ħabib u ħafna ex-kollega li ħdimna fl-imkien ġiet tal-posta. Nitkellmu ma' Karm Borċ li wkoll ħadem ma' Joseph Kuxkiri fi żmien li okkupa karigi ewlenin fiħdan il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan. Nafu bħala żagħżugħ għax kien joqogħdu fil-premises tal-Merita ta' Football Club u għamt ħafna żmien magħhom, bidha mattif ħafna kien. Nafu wkoll bħala kunsulli għax konna fl-imkien, nafu wkoll wara meta kien fil-Parlament u bqajt nafu ħafna biex ngħid hekk. Ftit fatti dwar l-Unjoni Ewropea. Fost is-setat li għandu l-Parlament Ewropew hemm dik li japponta l-Ombudsman. Xogħol l-Ombudsman huwa li jirċievi l-menti mingħand ir-residenti tal-Unjoni Ewropea u jinvestigom. U għandu s-seta li jinvestiga l-menti fuq inizjattiva tiegħu. Fl-aħħar tal-investigazzjoni, l-Ombudsman jibgħat rapport lill-Parlament Ewropew kif ukoll l-istituzzjoni li jkun investiga. L-Ombudsman huwa appuntat għall-5 snin, jiġifieri għal-leġiżlazzjoni sħiħa tal-Parlament Ewropew. Waħda mill-limitazzjonijiet tal-Ombudsman hija li l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea biss huma fil-jurisdizzjoni tiegħu. Fl-1998, fl-2003 u fl-2008 ġie elett membru parlamentari u minn elezzjoni għall-oħra dejjem żied il-voti. Il-Joseph inni nafu ħafna jien, il-Joseph inni nafu mhux biss mill-Parlament imma barra mill-Parlament meta konna mmorru fil-laqat tal-patrijiet karmelita nix naf kemm għandu għall-qalbu il-festa tal-balluta u hemmhekk sirna nafu lil xulxin. Però mbagħad l-aktar lil Joseph sirt nafu u sirt naf xi jsarraf meta ġejt imġiel li nikkontesta l-elezzjoni ġenerali u Joseph kien persuna li għenni ħafna għaliex deċiżjoni bħal dik tkun trid minn u Joseph għenni ħafna biex ngħid iva biex illum qiegħed fejn qiegħed jiena. Bejn l-1998 u l-2003 kien il-kellim laburista l-Kunsilli Lokali flimkien ma' notar Charles Manjon. Nitkellmu ma' uħut mill-kollegi tiegħu li miegħu kienu l-Parlament. Joseph għadu relativament żgħir, però ġa għandu passat politiku importanti ħafna. Joseph huwa bniedem responsabbli, bniedem kapaċi, bniedem li jekk irid jgħaddas rasu u jaħdem kapaċi jaħdem u naħseb li qed għandu futur politiku kbir quddiemu. Jiena Joseph Kuxkiri sirtna fl-ewwel darba meta jien kont ministru u kien jiġi fil-ministeru sabiex jiffollowja il-problemi li kienu jgħajmulu l-kostitwenti. Dejjem kien jieħu interess fil-kostitwenza tiegħu u dejjem kien jagħmel l-aħjar li jista' sabiex il-kostitwenti li jkollu huwa jgħinhom. Kien proprju mindikinhar li jiena għalkemm Joseph dakinhar idilli ma kienx għadu fil-Parlament f'dik il-ġiżlatura, kont għamilt mill-istajt pa ma għamilt maħat tiħor u kol sabiex jina nejnu jaqdi l-funzjonijiet tiegħu bħala kandidat tal-partit. Ħadd fixir ħafna fl-elezzjoni mbagħad meta fil-faġġielet fil-Parlament. Mill-2003 sal-2008 kien kellimi għat-turizmu, Er Malta u Lukandi flimkien mal-perit Carmenu Vella u Evarist Bartolo. Isegwi wara kellimi għall-infrastruttura u proġetti kapitali flimkien mal-perit Charles Buħaġar.